Luqa 9:57 sa 62. Huma sejrin fit-triq, xi ħadd qallu se nsegwik kull fejn tmur. U Ġesa qallu il-volpijiet għandhom it-toqob u t-tjur tas-sema l-bejtiet tagħhom, imma bin il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. U qal il-wieħed ieħor segwini. Imma qal sit, ippermettili l-ewwel immur nidfen il-missieri. Imma Ġesu qallu ħalli l-mejtin jidfnu l-mejtin tagħhom infushom. Imma int mur ipproklama saltnet Alla. U ieħor ukoll qal se nsegwik. Sit, imma l-ewwel ippermettili ngħid saħħa il dawk f'dari. Imma Ġesu qallu ebda wieħed wara li qiegħed idu fuq il-moħried u jħares warajh mu għadat għal saltnet Alla. Ħanitolbu. Kredenti huwa xi ħadd li mar għand Ġesu. Dixxiplu huwa xi ħadd li jmur wara Ġesu. Il-predikatur Vance Havner jgħid hekk isimgħu. Waħda mill-problemi maġġuri li għandna fil-Knisja llum huma numru kbir ta' kredenti li qatt ma ddeċidew li jsiru dixxipli. X'qed jgħid? Qed jgħid illi fi Knisja mhux biss issib nies illi għadhom qatt ma marru għand Ġesu, qatt ma fdawh, qatt ma ndunaw li huma midinbin u għandhom bżonn Salvatur marru għandu biex jirċievu l-maħfra tiegħu, mhux biss daw issib, però fi Knisja anke f'ġemgħa bħal din, issib ukoll nies illi marru għand Ġesu u fdawh u emmnu fih, però għadhom qatt m'għamlu pass ieħor u ddeċidew li jsegwuh bħala dixxipli tiegħu. Konxi li dixxiplu ma ssirx b'mod awtomatiku? Inti ma ssirx dixxiplu b'mod awtomatiku jew bħala riżultat ta' xi ħaġa oħra, ta' xi azzjoni oħra li saret. Pereżempju, aħna Kristjani aħna l-siera, mhux hekk aħna l-siera. Ma nsirux il-siera bażla b'deċiżjoni personali, le. Insiru l-siera tal-Mulej Ġesu, intendi, mhux ta' gnub, kif? Insiru l-siera għaliex Ġesu xtrana għalih innifsu. Ġesu miet fuq is-salib irriskattana ħallas prezz għalina u s-saħna tiegħu. Allura ssirna l-siera mhux b'deċiżjoni imma b'azzjoni ta' Ġesu. Dixxiplu differenti. Fil-każ ta' dixxiplu għaliex il-mistoqsija mer tiġi kif insiru dixxipli, la mhux b'dal mod awtomatiku. Illum bħal fi żmien l-antik, fi żmien Ġesu, mod sempliċi u bi proċess sempliċi li naqraw dwaru fl-Iskrittura. Okay, li huwa dan. Individwi jibda billi jkun parti minn folla kbira. Mhux hekk folla li qed tisma' l-Ġesu regolarment, qed titgħallem tirċievi t-tagħlim minn għandu u forsi qed poġġi fil-prattika dak it-tagħlim xi ftit jew issa. U ħafna jaslu sem. U ħafna jifqu sem. Alright, jibqgħu ħanajtek fiċ-ċirku ta' barra. Alright, il-bogħod. Però xi wħud mhux kuntenti. Oħrajn ma jridux jibqgħu fuq barra l-bogħod f'dak iċ-ċirku le. Mhumiex kuntenti. U allura jew jersqu ma' nfushom għand Ġesu u jpoġġulu l-offerta li jixtiequ jsegwuha aktar mill-qrib. Jew jkun Ġesu stess illi jsejħilhom b'mod personali għal mixja aktar fil-qrib miegħu. F'dan il-passaġġ li għadna kif rajna fil-fatt niltaqgħu ma' 3 individwi. 3 dixxipli prospettivi. 2 resqu huma volontarjament minn rajhom u wieħed issejjaħ. Issa Luqa ma jgħidilniex ċertu dettalji f'dan il-passaġġ ta' ħin, ta' lokalità, ta' ismijiet bħalma jagħmel postijiet oħra. U lanqas jgħidilna x'effett ħalla l-kliem ta' Ġesu fuqhom jew ir-rispons tagħhom bħalma jgħidilna f'postijiet oħra, pereżempju fil-każ tal-ħakkiem Sinjur, dak iż-żagħżugħ li Luqa jgħidilna malli sema dawn il-ħwejjeġ tnikket wisq. Hawnhekk ma jgħidilniex dat dettalji. Però minn dak li jirrekordja joħroġ ċar
illi it-tweġibiet ta' Ġesu lil dawn it-tlieta kellhom skop wieħed, ġenerali b'mod ċar għalihom it-tlieta. Rid jiftħilhom għajnejhom dwar x'jiswa li tkun dixxiplu tiegħu segwih. Rid iġelhom jirriflettu sew dwar x'jistenna Ġesu mid-dixxipli tiegħu. Dan li kellu f'moħħu Ġesu. Fil-fatt naqraw, huma u sejrin fit-triq xi ħadd qallu se nsegwik kull fejn tmur. Dwar dan Mattew fil-verżjoni tiegħu jgħidilna li kien skrib. Skrib, ġifieri wieħed minn dak il-grupp ta' esperti li kienu jgħalmu l-liġi, studjawha u jgħalmuha. L-iskribi ma kinux xi setta, ta' jew xi partit bħal Fariżej u Saduċej, inti staj tkun skrib u Fariżej. Ġifieri lek, kienu insomma avukati sa ċertu punt. Kien skrib jgħidilna Mattew fil-parti tiegħu, dan resa minn rajh, mhux hekk bla ma kien imsejjaħ. Derim ħeġġeġ u determinat, se nsegwik. Dal-verb, it-temp ta' dal-verb fil-Grieg nistgħu ngħidu se nsegwik u nibqa' nsegwik. Hekk it-tifsira tiegħu fl-oriġinali, ara x'ħeġġa, x'determinazzjoni. U offra lilu nifsu bla kondizzjoni. Se nsegwik kull fejn tmur. Kliem nobli vera, kliem li jfakkarna, kanna familjari fl-iskrittura, pereżempju, mal-kliem li ċertu it-taj qal lis-Sultan David fit-tieni Samwel, meta qallu hekk. Daqskemm hu ħaj il-mulej u ħaj Sidi s-Sultan, fejn ikun hemm Sidi s-Sultan għal-mewt jew għal-ħajja, hemm ikun il-qaddej tiegħek. Ma tixbaħx ir-riżoluzzjoni ta' Rut lil Noemi, meta qaltilha fejn tmur int, immur jien. Din l-offerta mhux biss kienet nobli, imma kienet ukoll rimarkevoli, ġifieri meta tqis li ġejja minn skrib, qisu aħna jiġi xi ħadd li forsi jkun maġistrat ngħidu wow, kienet rimarkevoli. U avvanzata. Kemm nies li kienu f'dal-ċirku ma għamlux dal-pass. Mhux hekk jew le, baqgħu fiċ-ċirku, le, da avvanza. Min jaf forsi anke aħna fostna llum. U aktar avvanzat minn xi wħud minna li qatt għadna mersaqna lejn Ġesu u għadnilu poġġejnilu din offerta se nsegwik kull fejn tmur. Mela kien l-offerta wkoll avvanzata mhux ħażin. Madankollu mit-tweġiba li taħsidna naraw illi dal-iskrib kontrarju għal Ittaj u Rut iktar kien jiġbaħ lil Pietru meta b'konfidenza żejda u preżunzjoni x'qallu l-mulej se nagħti ħajti għalik. Bħal Pietru kienet jitkellem bla ħsieb. Kienet jitkellem bla doġġ, bla ġla, bla ma kienx qed iqis sew x'kienet jgħid. Min jafa bli dara l-folol madwar Ġesu, sema bil-mirakli, ra l-baż kollu li kienet jiġri għax ovvjament Ġesu dejjem kien iqanqal dan l-interess. U forsi min jaf qal jekk insir dixxiplu tiegħu qabel nigwadanja xi ħaġa wkoll forsi nsir aktar popolari, min jaf x'kellu f'moħħu. X'kienet jimmaġina li kien se jgwadanja meta jimxi wara Ġesu. Però ma staqsix l-iktar mistoqsija importanti. X'kien ifisser tkun dixxiplu ta' Ġesu? X'kien ħajitlob minnu li tkun dixxiplu ta' Ġesu? Għaldaqstant kellu jirċievi tweġiba ta' sidna. Il-volpijiet għandhom it-toqob, it-tjur tas-sema l-bejtiet tagħhom, imma bin il-bniedem m'għandux fejn mitrasu. Il-mulej Ġesu li jaf il-qlub, jara ħsibijiet moħbija tal-bniedem ma ċċettax l-offerta tiegħu. Kien imissu jikkunsidra sewwa għal xiex kien dieħel. M'hemmx kumdità u lussu tal-ħajja d-dixxiplu ta' Ġesu. Ma jmissux jimmaġina li kollox kien ħajġih wartu żgħar. Kien konxu u preparat għal dan. Kien lest jilqa' l-afflizzjoni, isofri tbatija mal-imgħallem tiegħu. Kien lest li jitlef ħajtu biex jirbaħa. Kien lest iċċaħħad lilu nnifsu u jerfa' salibu għax jekk le. Kien imissu kien jaqbillu jirtira dik l-applikazzjoni tiegħu. Vance Havner ikompli hekk. Ġesu
ma jiktibx it-termini u l-kondizzjonijiet tad-dixxipolat bit-triżar, imma jistampom bil-grasset, bil-bold, fuq quddiem tal-kuntratt. Jagħmilha ċara. It-termini u kundizzjonijiet li tkun dixxiplu tiegħu Ġesu ma jaħbihomx bit-triżar, kif ikunu fil-kuntratti forsi qasinduna le, jistampom bil-grasset fuq quddiem. Sidna ma jrid lil ħadd jikkommetti ruħu biex jisegwih bħala dixxiplu bla ħsieb, bla ddoġġ, bla għaġla. Jew b'aspirazzjonijiet foloz, b'ambizzjonijiet foloz li mhux ħajsibhom. Iridna nkunu konxi li jekk beħsibna nsegwuh bħala dixxipli apparti mill-barkijiet. Ovvjament, u l-benefiċċji li nirċievu għax dawk ukoll. Però apparti minn dawk hemm ukoll konflitt x'niġġieldu. Ħajkun hemm ukoll ġirja x'niġru, servizz x'naqtu u missjoni x'inwettqu. Jekk niddeċidu nsegwuh, iridna nkunu preparati li sa nsibu d-dinja, il-laħam, u x-xitan li jgwerra kontrina. Ħankunu preparati li ħankunu mibawda minn ħafna minn ħbieb tagħna, mill-kollegi tagħna, imwarba, ikkalunjati, anka persegwitati wara kollox, kif esperjenzaw. Ftakru fil-kelma li għattilkom jien jgħid Ġesu. Il-sir mhux akbar minn sidu, jekk ippersegwitaw lili qatt jippersegwitaw lilkom ukoll. Issa min jaħseb forsi tkun ibes wisq Ġesu ma dan it-tali u forsi magħna, tkun ibes wisq tikkonkludux illi Ġesu jixtieq jiskoraġġina, jew igerrixna, jisu jaqtalek qalbek taf kif milli inti tmur u ssir dixxiplu tiegħek, le. Jixtieqna nkun nafu l-verità. U nikkunsidrawha sew, dan li jixtieq Ġesu. Irrid jiffrankanna l-problemi fil-futur. All right? Ma jixtieqniex nikkommettu ruħna u wara ftit nerġgħu naqgħu lura. Tiftakru forsi min qara l-avvanz tal-Pellegrin fil-bidu karattru malajr idur. Dana beda l-pellegrinaġġ nistgħu ngħidu isu sar dixxiplu. All right, kif? Għax sema l-affarijiet sbieħ. All right, dwar x'kien ħajgwadanja. U fil-fatt telaq bil-kliem li jbelt is-sema melejja ħalli nħaffu l-pass. Hekk qallu. Mal-ewwel intobb sab ruħu f'dik ngħidula l-għadira mtajna daqtih il-qalb, x'kien il-kliem tiegħu? Aħjar noħroġ u nsalva ħajti u reġa' mar lura. Qed taraw ma jixtieqx dat tip ta' dixxipli Ġesu li nitilqu blaġla bla ddoġġ u mal-ewwel problema diffikultà nerġgħu lura. Ġesu qatt ma jirrifjuta l-ħadd li jersa' għandu b'mod sinċir. Okay? Però kif xi ħadd qal Ġesu ma jimpalax in-nies ġewwa bil-gżuz. Ejja ħammorru l-aqwa li nżid in-numru tad-dixxipli tiegħi. Hawnhekk għandna evidenza li Ġesu jaf kif isakkar il-bieb bħalma jaf ukoll kif jiftħu. Kemm pastors għajdu li intom ma jimitawx il-Ġesu f'dil ħaġa u jiżbaljaw. U biex jiġbdu kemm jifilħu nies lejhom u lej forsi l-knisja tagħhom u biex iżidu n-numru tan-nies, iweduhom biss affarijiet sbieħ. Għati ħajtek il-Ġesu u jagħtik is-saħħa, l-prosperità, l-kuntentizza dejjem. L-istampa li qed ipenġulhom mhix korretta. Hija stampa falsa, parzjali sbilanċjata u ma taqbilx mal-istampa li Ġesu jrid jagħti u qiegħed jagħti il daw kollha li jixtiequ ikunu dixxipli tiegħu. Xi differenza fil-fatt minn sidna li jridna noqogħdu nefqa. Iridna nkunu nixbħu Ġesu il dak ir-raġel li għajdinna Luqa wkoll dwaru f'dak kapitlu li qabel ma jibni t-torri x'jagħmel jikkalkula n-nefqa biex jara għandux biżżejjed ħalli lestih. Għax jekk li għadċajt. Jgħidilna wkoll li ridna nkunu bħal dak is-sultan li ma jmurx joħroġ għall-gwerra kontra sultan ieħor b'10,000 ruħ, kontra dak sultan li għandu 20,000 u jitlef. U ma jkunx għamil il-kalkoli sew. Għax jekk ma jagħmilx il-kalkoli jispiċċa li kif ikun fil-bord jibatlu xi ħadd biex jagħmlu paċi u jaqa' għaċċajt. Ma jridx hekk Ġesu. Ġesu jridna noddu in-neqfa. Din hija l-lezzjoni. Oddu in-nefqa. Ta' ġifieri
Ma jmissix beżżana din, orrajt jod gerrixna, mansi, jekk niddeċidu nersqu lej Ġesu, għandha ġibna f'sensina biex nersqu lejh bil-ħsieb, mhux bl-għaġla, jew bl-addoċ. Imbagħad naqraw u qal lil wieħed ieħor segwini, ejja warajja. Ninnotaw kif it-tien individwu ssejjaħ minn Ġesu, mhux hekk l-ewwel wieħed ġi volontarjament dan issejjaħ minn Ġesu. Differenza oħra bejnietom hija li dan irċieva kmand dirett. Ġesu kmandah. Mattew ukoll jgħid fil-verżjoni tiegħu tina dettalji ieħor importanti. U jgħidilna li dan diġà kien dixxiplu. Dan diġà kien dixxiplu, mela. Nistgħu nikkonkludu li Ġesu dan it-tieni wieħed sejjaħlu għal mixja aktar fil-qrib miegħu. Lil dan li kien diġà dixxiplu Ġesu sejjaħlu għal impenn, commitment akbar. Però dattali ġabdu l-iskużi. Sid, ippermetti li l-ewwel immur nitfen il-missieri. Issa dak li talab fiha nfisha ma kien xejn ħażin. Ara xejn ħażin, anzi, għandkom tkunu tafu li r-rabbini kienu jgħalmu illi it-tfin tal-mejtin, kien jieħu preċedenza kważi fuq kull ħaġa oħra. Anke fuq l-attendenza tiegħek fit-tempju, anke fuq l-istudju tat-Tora, tal-liġi li titfen, kienet tieħu preċedenza ġifieri dan. Mhux tal-li ma talab xejn ta' barra minn anzi, kienet talba leċita. Taf kif? Mela mhux ħaġa stramba li mela dan qallu isma' biex l-ewwel ħammur nagħmilha. Għax hekk kien isir, kienet importanti, kienet priorità. It-talba tiegħu deret leċita u raġonevoli. Imma kif wieġbu Ġesu? Ħalli l-mejtin jitfnu l-mejtin tagħhom infushom. Immint mur ipproklama is-salt Natalla. Dina isa l-bidu tissorprendina, veru? Għaliex qallu hekk. Imma Ġesu qed jgħidlu isma' ħwejjeġ aktar importanti mit-tfin ta' missierek qed jitolbu l-attenzjoni tiegħek bħalissa. Nies biex jitfnu l-mejtin ħajkun hemm kemm trid. Imma is-sejħa li għamiltlek int biss tista' tuġeb għaliha. Qegħdin niftehmu, int biss hija sejħa personali. Mela ħalli l-oħrajn jitfnu għax issib min tinkwitax, imma mhux ħassib min iwieġeb għas-sejħa tiegħek għalik int dik int trid twieġeb għaliha. Għandna lezzjoni hawn l-aħwa, lezzjoni. Ma nistgħux inħallu id-doveri tagħna importanti kemm huma importanti fil-familja, fis-soċjetà, eċetera. Ifixkluna mid-doveri tagħna lejn mulej Ġesu. Funerali, attivitajiet simili fihom infushom mhumiex żien, anzi, huma leġdi. Importanti wkoll fihom infushom, però u f'mod tajjeb din. Jekk niffissaw fuqhom, jekk nagħtuhom priorità u jekk inħalluhom jassorbunna l-ħin kollu tagħna. U l-enerġija tagħna li ma jħallunix ħin u enerġija biex naqdu lil mulej, allura ħajkunu nassa għal ruħna. Din hija t-talima. Ħalli l-mejtin, hawnhekk mejtin spiritwali, għax il-mejtin ma jistgħux jitfnu. Ġesu qed jgħidu ħalli l-mejtin spiritwalment mejtin jitfnu il-mejtin tagħhom infushom. Ħalli n-nies tad-dinja. Ħallu n-nies tad-dinja l-infidili jieħdu ħsieb bħala prioritajiet daw l-affarijiet tad-dinja. Dak huwa dak li jagħmlu huma. Tajjeb, famuż, ħallihom, ħalluhom. Immintom ħudu ħsieb l-ewwel l-affarijiet tas-sadna. Spurgeon jgħid darba kienet jikteb u qallhom isma' qallhom jiena kienet jippredika anzi, qallhom taf kemm nirċievi jitri. Intri mant nies li kollha jgħiduli x'kapaċi nagħmel u x'nista' nagħmel. Pereżempju jgħidilhom, imissek tinvolvi ruħek fil-politika u titkellem fil-meetings, int kapaċi tagħmilhom, kapaċi imissek tiddilem mal problemi soċjali ta' żmienna, qed tmur parlament u tiddilem ma' ħafna problemi, kapaċi għandek ir-riżorsi. Jew jgħid imissek tipprovdi ftit divertiment lin-nies tiegħek, int kapaċi. U Spurgeon jgħid u nweġibhom veru, hekk taħsbu. Ngħidilkom, hemm nies kemm trid mejtin biex jitkellmu fil-meetings, jiddiljaw mal-problemi soċjali, hemm nies kemm trid kapaċi jiddevertu lin-nies u jaljenawhom, ħallihom jieħdu ħsieb dawn il-ħwejjeġ huma.
xogħol nippriedka l-Evanġelu. Full stop. Xogħol nippriedka l-Evanġelu ekku l-aħwa. Is-Sultan ta' Slaten aħna li aħna ċittadini tas-sema, aħna jmissna nkunu differenti. Il-prioritajiet tagħna jmisshom ikunu differenti minn nies tad-dinja. Il-ħwejjeġ tad-dinja qatt ma jmisshom jirbħu, okay, fuq dawk li huma spiritwali. Irridu nuru lid-dinja li x-xogħol tal-imgħallem tagħna għandu l-aqwa post f'qalbna u f'ħajjitna. Forsi wieħed jistaqsi, illa la ma stenniex, miskin. Illa la ma stenniex Ġesu. Jistennieħu. Għallu reġa' jiġi. Ma setax ħallih imur jitfel missieru għanajtek mbagħad jiġi warajh. Ma nafux eżattament x'kien hemm f'mod Ġesu, però nistgħu nobsru. Mattew ukoll jgħidilna li Ġesu kien diġà ddeċida li jitlaq mill-post fejn kien. Mela, jekk dan rid isegwih u jobdih, kellu jingħaqad miegħu issa, bla dewmien. It-tfin ta' missieru nerġa' ngħid kien ħaħlilu ħafna ħin. Issa kemm imur u jiġi mentri ħin li kien imissu ddedikah fil-pront tal-mulej Ġesu. Għalhekk Ġesu wieġbu b'dan mod. Ġesu rid ukoll jikkonvinċih dwar il-fatt li huwa s-sid. Jekk jien qed nitkmand, int bħala dixxiplu trid tobdini. U trid tobdini fil-pront. Importanti mingħajr kundizzjoni u mingħajr riserva. Forsi wkoll Ġesu kien jaf, min jaf. Illi kieku dak kien ħajmur, min jaf kienu x'ħajkonvinċuh jibqa' hemmhekk. Min jaf. U forsi ma jmurx wara Ġesu. Daw ġraw daw l-affarijiet, daw jiġru, tfixkil. Forsi Ġesu kien jaf u rrid jifrankaħ ilu. Mela ejja segwini issa. Rrid ukoll jgħalmu illi ċertu rabtiet, orrajt li għandhom xaqsu mal-familja, u max-xogħol u ma' impenni oħra, qatt m'għandhom jirbħu fuq ir-rabtiet tagħna mal-Alla u mal-familja spiritwali. Luqa 14, vers 26 u 27, għaliex dal-kliem meta qed ngħidu jista' jinstema' naqribes. Kif? U nitfixklu, ma m'għandix commitments, u l-familja mhux importanti, u eccetera. Imma issa ma jgħid Ġesu. Jekk xi ħadd jiġi għandi u ma jibgħodx il-missieru l-omm u l-martu u l-itfal u l-ħut u subien u bniet, iva, u saħansitra ħajtu stess ukoll ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. U min ma jġorx is-salib tiegħu nnifsu jiġi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Aħna nistaqsu għaliex. Għaliex xi wħud fostkom ma jimpenjawx ruhom aktar. Għaliex? Ma jimpenjawx ruhom għal xi servizz. Qatt jgħaddu żmienu qatt ma jiddeċidu jimpenjaw ruhom f'xi ministeru, f'xi servizz. Nistaqsu għaliex imma xi wħud qatt ma jiddeċidew jimpenjaw ruhom f'laqgħa oħra. Iżżid si oħra fil-ġimgħa u tattendi għal prayer meeting. Għaliex? Aħna ngħiduhom b'afsa ta' qalb. Għaliex? U tweġiba hija għax għandhom funerali x'jattendu, għandhom djar xi jżommu notfa pinna, għandhom kumpaniji u negozji xi jmexxu, passatempi xi jgawdu, korsijiet xi jattendu, nibqgħu żejrin hekk. Jixbħu lil dan. Illi kien dixxiplu xi ħaġa oħra. Jew biex inkunu eżatti, anzi għax mhux eżatta din, dan kien l-ewwel kien xi ħaġa oħra, u mbagħad kien dixxiplu. Segwini u ħalli l-mejtin jidfnu il-mejtin tagħhom. U t-tielet wieħed naqraw hekk. U ieħor ukoll qallu se nsegwik sid, imma l-ewwel ippermetti li ngħid saħħa il-dawk f'dari. Dan ukoll bħall-iskrib ma sejjaħx, offra ilu nnifsu volontarjament. Bħalu kien lest isegwih u jibqa' jsegwih. All right? Però ħassar l-offerta tiegħu għaliex magħha għamel kundizzjoni. Rid isegwi l-Ġesu bħala dixxiplu, però kien hemm dik l-imma. U x'differenza tagħmel dik l-imma fil-ħajja tagħna. X'differenza tagħmel.
Forsi intu kol tixtieq tibqa' segwi l-Ġesu, tibda segwi l-Ġesu bħala dixxiplu tiegħu. Jew forsi jekk inti diġà dixxiplu tagħmel impenn akbar. Forsi tixtieq. Però dejjem hemm dik l-imma. X'ħasra. Dejjem hemm xi ħaġa oħra. Dik l-iskuża dejjem hemm dik xi ħaġa oħra li trid issir qabel l-ewwel. U allura tibqa' li qatt ma tagħmel il-pass. Tiftakru fil-parabola ta' dak ir-raġel li għamel ċena kbira u stiden ħafna nies. Dawk li rċevew l-istedina ġabu l-iskużi. Xtrajt għalqa u għandi bżonn noħroġ naħrata. Nitolbok tiskużani. Xtrajt 5 tiżwieġ gnienes u ser nippruvhom. Nitolbok skużani. Iżżewwiġt mara u minħabba fek ma nistax niġi. Qed jgħidu nixtiequ dan niġu, nixtiequ dan attendu, nixtiequ nimpenjaw ruħna, imma qabel ħanagħmel xi ħaġa oħra. U Ġesu jwieġeb, ebda wieħed wara li qiegħed idu fuq il-moqrid u jħares lura mhu adatt jew utli għal saltnet Alla. X'turi di tweġiba? Tas-sit. Turi biċ-ċar l-aħwa illi dan l-individwu, all right, qalbu ma kienx ċada mogħtija kompletament lil sidu. Aktarx kien għadu marbut mad-dinja, ma kienx deċiż verament li ħajsegwi lil Ġesu. Kien għadu preokkupat u nkwitat wisq b'dak li ħalla warajh, jew b'dak li kien ħajħalli warajh, għadu nkwitat wisq. Il-prioritajiet tiegħu kienu għadhom mhux posthom, kien għadu kif ngħidu saqħi waħda fid-dajsa u l-oħra fuq l-art. Ma kienx wasal għall-ideal li naqraw fih fil-Kolossin, fejn Kristu jipprimeġġa f'kollox. Jiġifieri fejn Kristu jkun l-ewwel fuq kollox u fuq kulħadd. Kien għadu ma wasalx hemmhekk. U għaldaqstant ma kienx adatt ikun dixxiplu, ma kienx ħajkun utli, għax l-istess kelma tfisser ukoll utli biex ikun dixxiplu tal-Mulej Ġesu, għax kienet ħares lura f'dan is-sens. Tafu li l-bidwi dan huwa l-eżempju ta' Ġesu u xek jitfa' jdejh fuq il-moħriet u fejn ħares il-qudiem. Jekk ikun moħħu fi ħwejjeġ oħra li jingħad fuq quddiem jew mod speċjali fuq wara se jiżvija u mhux ħajkun ħarrat tajjeb. Bl-istess mod min ħares lura jgħidilna Ġesu mhuwiex adattat biex ikun dixxiplu tiegħu. Għaliex ngħidu illi dawk li ħarsu lura jispiċċaw biex imorru lura. Il-Puritan Thomas Menton kien jgħid hekk, ibda billi tħares lura u ma ddumx ma terġa' tmur lura. Luqa ftakru f'Mart Lot iwissina li għax ħarset lura iffosilizzat weħlet wafqet. Ftakru f'Mart Lot. Mela, ma nistgħux inkunu dixxipli galbati ta' veru utli jekk qalbna għadha diviża. Mhix mogħtija kompletament il-Ġesu. Jekk qalbna għadha marbuta wisq mad-dinja, ma jixraqilniex inkunu dixxipli tiegħu. Da jgħidilna Ġesu nnifsu. It-tron tiegħu f'qalbna Ġesu ma jixxerjaħ ma' ħadd. Ma ninsewix din. Ġesu irrid qalbna kollha kemm hi. Mhux ħajħalli xi ħadd ieħor qisu jpoġġi bil-qiegħda miegħu fuq it-tron ta' qalbek. Le, jew xi ħadd u xi ħaġa oħra. Qalbna ma jistax tkun diviża. L-aħwa, sintendi, inħobbu, nirrispettaw dawk ta' madwarna, il-membri tal-familji tagħna, ovvjament, però appena l-imħabba, okay, u s-servizz tagħna lejn Kristu jiklexjaw mal-imħabba u s-servizz tagħna lejn membri tal-familji tagħna rridu noqogħdu attenti biex nieħdu deċiżjoni bil-għaqal kif iridna il-Mulej. Ta' importanti li il-prioritajiet nagħtuhom lill-Alla. Nkun lesti nażlu l-ewwel lilu u s-saltna tiegħu. Ħaġa li dan id-dixxiplu ma kienx lest għaliha, ma kienx lest li jagħmel dan is-sagrifiċċju. Fil-fatt fl 14 ukoll vers 33 Ġesu jgħidilna hekk mela. Kull wieħed minnkom li ma jirrinunzjax, ma jgħadabx, il-possedimenti kollha tiegħu innifsu ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Qed taraw it-termini u l-kundizzjonijiet ta' Ġesu bitri bold fuq quddiem, ċar.
ħaniġbu fil-qosor dak li għadna. 3 disċipli prospettivi. Wieħed imsejjaħ, 2 resquma minn rajhom. 3 weġibiet solenni tal-Mulej Ġesu. Kultant misterjużi wkoll, però mimlijin bl-erf divin. 3 tweġibiet. Lill-ewwel disċiplu prospettiv berridlu żelu li ma kienx infurmat, berridulu. Lit-tieni stimulalu nuqqas ta' interess. U lit-tielet jikxiflu u jċanfarlu l-kompromess. 3 tweġibiet differenti, però biskop wieħed li jiftaħ l-għajnejn għall-isfidi marbutin mas-sejħa li wieħed ikun disċiplu ta' Ġesu. 3 żbalji komuni li disċipli prospettivi jagħmlu. Ma jaħsbuwix sew qabel, ma jpoġġux li Kristu l-ewwel u mhux lesti jinħallu u jitilqu il-ħwejjeġ ta' din-dinja warahom. Il-messaġġ għalina llum huwa l-istess l-aħwa. Tiddeċidux jgħidin nagħmlu issegwuni bla bdoċ, bla ħsieb. Imma qabel għoddu n-nefqa. Għoddu n-nefqa, aħsbuha sew. Ħalli ma jiġix iż-żmien li kolkom terġgħu lura minħabba nuqqas ta' ħsieb. Meta nsejħilkom biex tgħaddu għal livell ieħor ta' impenn u ħafna minna naf li dis-sejħa Ġesu għamililkom, meta nsejħilkom wieġbu fil-pront. Iġġibu skużi bil-familja, impjieg, studju, karriera, passatemp, eċċetera. Wieġbu, għax qed nikmandakom issegwuni u tgħaddu għal livell ieħor ta' servizz ta' impenn. Jekk ħadd toffrulkom infuskom biex issegwuni, għamlu dan qalbkom kollha. B'devozzjoni sħiħa lejja. Dan u dak li Ġesu qed jallimna, dan u dak li Ġesu jistenna minn kull min jitħajjar u jiddeċidi li jsegwih bħala disċiplu tiegħu. L-aħwa, il-fatt li xi wħud minnkom, ħafna minnkom nispera, intom Kristjani, emmintu fil-Mulej Ġesu, u tersqu regolarment biex tisemgħu kemmtu, mhux neċessarjament u awtomatikament jagħmilkom disċipli. Nispera li fimtuha din. All right? Jekk sissa, qatt ma kien hemm mument li konxament intersat lejn Ġesu u għatlu se nsegwik kull fejn tmur. Jew jekk qatt ma rċevejt is-sejħa minn għandu personali segwini, għadek parti mill-folla. All right, jekk qatt mersaqt int u għatlu li tinsegwik, konxament. All right, ma tiftakarx, qatt ma milta di, jew qatt minn tkonxu li ħassejt is-sejħa ta' Ġesu, isejjaħlek għadek parti mill-folla. All right? U għaw min jibqa' hekk ħajtu kollha. Tibqawx parti mill-folla fiċ-ċirku wiesa ta' Ġesu. L-aħwa, okay? Importanti, tikkuntentawx b'dan. Taf kemm hawn nies li jikkuntentaw b'dan li tibqgħu hemm barra. Ersqu. Ersqu iktar viċin fiċ-ċirku ta' ġewwa tal-Mulej Ġesu. Wara messaġġ bħal dan ara ma tkunux skoraġġuti, ma jmurx ikun hawn xi ħadd ikun skoraġġut u jaħseb li Ġesu kif għadna irid jaqtalna qalbna, jekk kien sinċir, ara ma tkunx skoraġġuta. All right, mhuwiex l-iskop ta' Ġesu. Lanqas tkun intimidat u mbeżza mill-isfidi, il-marelli kemm hemm affarijiet, tkun intimidat u titwerwer le. All right, le. Iżżommx lura milli tressaq l-offerta tiegħek. Okay? Jew twieġeb għas-sejħa tiegħu. Iżżommx lura. Meta li mallem jgħidlek segwini, u tisma' l-vuċi tiegħu fruħek, tafu x'qiegħed ngħid, talaqx widnejk għall-messaġġ divin, għall-awtorità tiegħu. Iġġib skużi, tressaqx dik l-imma tiegħek għall-kmand tiegħu. Tgħidlux imma l-ewwel jekk qed jikmandak segwini. All right, tgħidlux l-ewwel imma rrid nigradwa. All right, l-ewwel irid illesti l-post u mbagħad niġi. L-ewwel irrid nixtri dik il-karozza l irid naħdem 3 ġobbijiet u mbagħad niġi. L-ewwel irid nissetilja dil-ħaġa u mbagħad niġi. Għamel il-pass u għaddi għal livell ieħor ta' impenn. Kun lesta li jekk hemm bżonn tissagrifika xi ħaġa jew xi ħwejjeġ għal Mulej Ġesu.
Okay? Importanti, speċjalment tissagrifika xi rabta żejda l għandek mal-ħwejjeġ tad-dinja. Alright, rabta żejda, inordinata, ngħidula. Il-prezz li nistgħu nħallsu, alright, għax ħanħallsu prezz biex insegwu l-Ġesu, u biss għal ftit. U biss għal ftit snin. Ir-rikumpensa tagħna fl-eternità tkun kbira. Ejjew nagħmlu ftit mumenti ta' riflessjoni